Hekk kif eżistijaj wasanna biex niċċelebraw il-festa tal-ħnina divina. Hekk xtaqt naqsam ma'kom riflessjonijiet ġenerali iktar nistgħu nqisuhom biċċiet differenti tal-jigsaw puzzle, hekk li juruna ftit x'inhi din il-ħnina tal-Alla anke fil-kuntest ta' dan is-sena ġubilari straordinarja tal-ġublew ta' ħniena mniedi mill-Qdusija tiegħu il-Papa Franġisku. Hekk l-ewwel ħaġa sistijaj meta nġu biex nitkellmu fuq il-ħniena, rridu narawha fil-kuntest li Alla il-Bibja tgħidilna f'San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu Alla huwa mħabba. Għaliex huwa mħabba Alla jagħti lilu nnifsu, għaliex huwa mħabba Alla joħloq, għaliex huwa mħabba Alla jagħti l-ħajja iġib fl-eżistenza dak kollu il ma kienx jeżisti, inkluż il-bniedem. Alla fih innifsu huwa imħabba. Meta l-bniedem eżistijaj dineb, Alla baqa' jġib ruħu tal-Alla mħabba mal-bniedem. U propju l-ħnina tiegħu tidher f'dan il-mument. Fil-bidu kien hemm l-imħabba tal-Alla, ma kif daħal id-dnub din l-imħabba tal-Alla timmanifesta lilha nfisha fil-ħniena infinita tal-Alla. Allura nistgħu ngħidu eżisti li l-ħniena hija l-mod kif Alla mħabba iġib ruħu mal-bniedem midneb. Il-ħniena hija il-mod kif Alla li hu mħabba iġib ruħu mal-bniedem li huwa midneb. Allura meta qed titkellmu mill-ħniena tal-Alla eżistijaj, qegħdin ngħidu kif l-imħabba tal-Alla u l-bniedem midneb jiltaqgħu flimkien. Allura meta qed nitkellmu mill-ħniena tal-Alla, qed nitkellmu minn relazzjoni profonda li teżisti bejn Alla li huwa perfett fl-imħabba tiegħu u l-bniedem li huwa ferut bid-dnub. F'dan il-kuntest eżisti meta nifhmu din ir-realtà x'inhuma l-kwalitajiet tal-ħniena ta' Alla eżistijaj hekk fil-ħajja tagħna l-bnedmin. Kellna naqraw b'attenzjoni il-Bibja l-kelma ħniena insibu diversi kliem li l-kelma tal-Alla tuża, m'hemmx kelma waħda li l-kelma tal-Alla tuża biex tesprimi il-ħniena tal-Alla, però jeżistu żewġ kelmiet prinċipali, żewġ kunċetti prinċipali li mingħajr ma rrid noqgħod nidħol ħafna dettalji teoloġiċi mhux l-istil tiegħi. Ma nixtieqkom li tifhmu hekk mod dirett dawn iġ-ġiex kunċetti partikolari ta' kif Alla juri l-ħniena tiegħu. Waħda minnhom midula ħesed hija illi Alla huwa ħanin mal-bniedem għaliex Alla rrid iżomm kelmtu. Alla rrid ikun fil-verità miegħu innifsu. Diversi drabi nsibu pereżempju li Alla jgħid il-profeti fit-Testament il-Qadim mhux minħabba fikom sejjer nagħmel dan, imma minħabba f'ismi. Alla juri ħniena mal-bniedem mhux minħabba l-bniedem, imma minħabba Alla fih innifsu għaliex Alla ma jistax imur kontra in-natura tiegħu stess. Alla li hu mħabba u ħniena ma jistax imur kontra dak li hu. Allura biex Alla jkun hu dak li hu fil-verità, mal-bniedem ma jistax ma jurix ħniena quddiem id-dnub quddiem il-miżerja tiegħu. It-tieni l-aspett ieħor imbagħad huwa illi Alla juri ħniena għaliex Alla quddiem id-tbatija tal-bniedem jitqanqal minn ġewwa. Kważi jekk kieku Alla għandu ġuf nistgħu ngħidu jitqanqal minn ġufu, ġifier dik itqanqila profonda, lafsa ta' qalb illi ċċaqlaq il-bniedem profondament minn ġewwa meta jara l xi ħadd u jitħassru għas-sitwazzjoni illi waqa' fiha u din ngħidula l-raħamim. Il-ħniena tal-Alla illi toħroġ mill-profond ta' dak li Alla hu. U allura meta Alla pereżempju jgħid anke jekk tinsa l-ġufa jien ma ninsik. Alla għandu bond mal-bniedem daqshekk profond u qawwi. U dawn l-ewwel żewġ kwalitajiet li jekk xtaqt nirriflettu fuqhom, għandna xi affarijiet oħrajn ħa nirriflettu fuqhom fil-katekeżi llum, irridu napplikawhom mal-ħajja tagħna eżistij. Eżistij jekk aħna nħossuna xi drabi li
ma jistħoq in-niex li Alla jkollu ħnina minna. Alla jkollu ħnina minna għax irid ikun fidil għalih innifsu. Irid ikun fidil għal dak li hu. L-ilma eżistijaj, jekk nista' ngħid hekk huwa mxarrab fih innifsu kull ma jmissi xarbu. Hekk huwa Alla. Huwa mħabba u ħnina fija nfisha u kull ma jmiss jagħmlu mħabba u ħnina. Ma jistax ma jħenx, ma jistax ma jħobbx, għax hu mħabba, għax hu ħnina. Min-naħa l-oħra eżistijaj, mela anke kien ħossuna li maħniex denji, ma tiddependix minn jien inħossniex denju jew le tal-ħnina talla, Alla ħanin għax hu ħnina. Min-naħa l-oħra eżistijaj, ejjew narfu li Alla jħoss għalina. Għallem xi ħaġa fil-qalb tiegħu li tiġbdu lejna. Jiena nħobb ngħid Alla jitaxxa b'min jaxxaqa. Alla jitaxxa b'min jaxxaqa. Eżistijaj. Meta aħna naxquha, Alla jitaxxa bina. Għax xi ħaġa tiġbdu lejna. U din applikaw wkoll għalik, tħossok kemm tħossok ħażin. Għamilt x'għamilt. U kemmu ikraħ id-dnub tiegħek. Ħawwat kemm ħawwat, stajt dajt, sraqt, għamilt abort, traffikajt id-droga, kont involut fil-korruzzjoni, iġġagbinajt, tilt, ikkollaborajt fi qtil, traffikajt id-drogi, ma nafx stajt għamilt, involut fil-prostituzzjoni, wettaqt adulterju, mort mal-prostituti, ħaddimt il-prostituti, għamilt x'għamilt. Il-mulej ħares lej qalbek, jitħasrek u jinġibet lejk. U nixtieqek minn qalbi u nitlob lillum inti tagħmel din l-esperjenza. Din l-esperjenza ta' Ġesu li jħares lejk hija waħdi jitħasrek, jħenna għalik u qalbu tinnafas għalik u jinġibet lejk. U allura eżistijaj, minn hawnhekk nifhmu karatteristika oħra ta' din il-ħnina talla. Il-ħnina talla ssir persuna f'Ġesu Kristu. Il-ħnina tal-missier hija murija lilna fil-persuna ta' Ġesu li Ġesu stess u il-ħnina ta' Alla għalina. Għaliex din l-afsa ta' qalb tal-missier għall-umanità mkisra bid-dnub, bit-taħwit u bit-taffiġ waslet li t-tieni persuna ta' Trinità Ġesu isir bniedem. Ġesu huwa s-sinjal konkret tal-imħabba u l-ħniena infinita tal-għalina. U l-għalinna jien ġejt infittex u nsalva il-minu mitluf. Ġesu mhux qed jistenna li aħna nfittxuh. Huwa hu li jiġi jfittxna. U ma tafx eżis hija eżis oħti kif Ġesu bħalissa lilek qed ifittxek. Forsi jibatlek kelma, forsi dan il-programm, forsi kont marit u xi ħaġa laqtetek fil-marda tiegħek, forsi ġejt laqgħa ta' talb, forsi xi ħadd tgħaddilek ktieb, forsi kombinazzjoni smajt kelma, xi ħaġa ġiet fidejk. Ħsieb għadda minn moħħok, ħolma illi kelmek, xewqa profonda li tinbet fil-qalb tiegħek. Dawn huma l-modi kif Ġesu jiġi jfittxna, maħbubin tiegħi. Jiġi jfittxna biex jiġbidna dejjem u dejjem aktar lejh. Il-ħnina tal-eżistijaj hija mela il-mulek jara verament minn ġewwa il-qalb tal-bniedem u jinġibet lejh. Alla tantu ħanin eżisti li forsi aħna laqqas aħna daqshekk ħanina ma' nfusna. Ħafna nies kemm jagħmlu żbalji ħawdu jgħixu ħajja żbaljata. Però l-verità hija wkoll li fil-maġġoranza wara l-iżbalji hemm uġigħ kbir, hemm uġigħ ta' qalb. Kemm persuni pereżempju qegħdin f'adulterju għax ir-raġel jew l-mara tagħhom stess imbuttawhom, mhux ġaluhom imma mbuttawhom li jaqgħu fl-adulterju. Jien mhux qed ngħid li l-adulterju huwa tajjeb biex tifhmuni, però kemm hemm nies li spiċċaw f'adulterju għax ir-raġel ma tax kasek. Għax il-mara traskuratek, għaliex ma tgħidlekx kliem pożittiv, iżżomm ruħu jew ruħa il-bot minnek fl-intimità sesswali.
M'hemmx kliem li jiġilek tħossok komdu d-dar. M'hemm sinjal ta' affettività. Int meħuda for granted, meħud for granted. M'hemmx apprezzament tax-xogħol li tagħmel, kulħadd jieħu li jieħdok hekk li tagħmel inti issu ma jiswa xejn u jitfgħu il-pis fuqek. Kemm ħaddum ġurnata wara l-oħra, ġimgħa wara l-oħra, xahar wara l-ieħor, sena wara l-oħra tgħix din ir-realtà. Xi trid biex imbagħad tiltaqa' ma' xi ħadd illi b'nofs ta' kelma itellek il-ġenna. Sempliċiment qabadlek daqsxejn idejk, batlu ftit idejh u tħoss f'daqqa waħda li hemm bond ġdida, li tħossok li inta apprezzata, b'daqsxejn ta' kumpliment li kont imxen għalih imma minant martek u żewġek ma ħadtux. Dawn huma ċirkustanzi konkreti żistijej. Illi ċerti nies huwa bdaw l-affarijiet illi jibdew u jaqgħu f'adulterju, ma tistax tiftaħ qalbek id-dar għax kulħadd lesta lik, u mbagħad intqajt ma' ħabib, ma' ħabiba, tuħu kafè b'mod innoċenti, tiftaħ qalbek u tinġibed lejh. Kemm ċirkustanzi jibdew hekk eżistijej. Mhux qed ngħid li huwa tajjeb, imma qed ngħid li anke meta jsir adulterju biex nagħti eżempju għal l-adulterju. Wara dak l-adulterju ħafna drabi hemm weġgħat ta' qalb u Alla jaf dawk il-weġgħat ta' qalb. Aħna forsi niġġudikaw il-persuna Alla jaf qalba. Ma jfissirx li l-affarijiet ikunu tajbin ta', imma qed ngħidilkom li Alla jinġibed lejn dik il-qalb li minkejja li qiegħda f'sitwazzjoni ta' dnub, però qalba jamu ġuwa u Alla jinġibed lejn qalba. Dini għallana Alla. L-mulej jmur li l-in mid-dnub tagħna maħbub intijaj, imma jmur lejn il-qalb tagħna u jara fil-qalb tagħna x'inhu wassala fil-verità meta tkun qed tidneb. Allura ħlena Alla eżistijaj xi drabi tiskandalizzana lilna għax ħlena Alla tmur direttament lejn il-qalb tagħna, tmur lilin minn dak li jidher minn barra mill-qoxra li jiena u inta bnedmin li aħna ma narawx, imma tmur direttament lejn il-qalb muġuwa, lejn il-qalb feruta l-istess. Biex ma taħsbux li qatt mal-adulterju, ma kemm draga dik se tuħu droga u għatnub eżistir, toqtol l-ħajja tiegħek. Ma kemm wara li tuħu droga hemm weġat, hemm vojt li n-nies jippruvaw jimlewhom bid-drogi fil-ħajja tagħhom eżistir. Alla jħares lejn il-qalb. U għalhekk qed ngħid dan biex tnamlu kuraġġ u ħadd ma jħossu kkundannat għall-iżbalji tiegħu għax il-mulej jibda fil-qalb tiegħek. Il-ħlena Alla eżistijaj però laqas tfisser li l-mulej jiskużana, ifisser li l-mulej jifhimna, ifisser li l-mulej jadirna, imma mhux li jiskużana fis-sens li jgħid ara ħana laqajn waħda dak il-ħażin isu mhux ħażin ta' dak il-ħażin f'daw iċ-ċirkostanzi minħabba tbatija li għaddejt, issa dak il-ħażin isir tajjeb li jeżistijaj. Dik mhix ħnina. Dik mbagħad mhix ħnina Alla. U mbagħad inkunu qed nivvintaw qegħdin inġebdu aħna, nkunu qegħdin nonqsu mill-verità. Aħna rnoqogħdu attenti li ma nistgħux niddivorzjaw l-imħabba mill-verità, il-ħnina mill-verità. Ġesu fil-ħnina tiegħu il-ħażin qatt ma jgħid li hu tajjeb u t-tajjeb qatt ma jgħid li hu ħażin. Qatt it-tajjeb tajjeb u ħażin ħażin, imma fil-ħnina tiegħu il-mulej jifhem qalb il-bniedem li twaslu biex jiżbalja. Imma qatt ma jgħidilna li l-ħażin li nagħmlu isir tajjeb fil-ħajja tagħna. Aħna kemm aħna mweġġajn, ġina kemm ġejna traduti, ġara fil-ħajja tagħna. U l-ura anka din noqogħdu attenti xi drabi insibu n-nies il-mulej ħanin, Alla jħobbni kif jien. Ja vera. Alla jħobbna kif aħna, però biex ma jħallinix kif aħna eżisti. Għaliex xi drabi żballi li ġili nagħmlu meta nitkellmu fuq ħlena Alla, donna ħlena Alla ma titlobx minna l-konverżjoni. Ma titlobx minna illi aħna nibdlu ħajjitna. Mentrija bil-maqlub ħlena Alla hija l-possibilità li jiena nista' nikkonverti. Hija l-possibilità li jiena nista' nibdel ħajti. Mhux inxandru tip ta' ħnina Alla li tħallil kulħadd kif inhu. Dik hija talim żbaljat. Ħnina Alla propju Ġesu f'kull min ħenna li hu fejqu propju biex jibdlu miċ-ċirkostanzi tal-ħajja tiegħu, mhux biex jaffermah u jinkoraġġih jibqa' fiċ-ċirkostanzi li kien.
anka meta huma ċirkusstanzi illi mhumiex f'posthom, ċertament il-mulej jibqa' jagħti ċans wieħed wara l-ieħor sal-aħħar. Mambu intijaj, imma rridu nagħmlu ċara din xi drabi jekk għandi l-impressjoni li ċerti nies għal raġunijiet differenti daħluhom f'moħħha li u mulej ħinna lija, l-mulej ħobni. U allura jiena nista' nibqa' kif jien, Alla jafx qed nagħmel. Le mambu intijaj, l-imħabba u l-ħnina ta' Ġesu hija l-possibilità li jien nista' nitbiddel. Il-ħnina tiegħu tfisser ukoll però li l-mulej mhux biss jaderni, mhux biss jurin il-verità tad-dnub tiegħi għax Alla fil-ħnina tiegħu joħroġna mill-lama, jurina l-verità tad-dnub tagħna. Imma ħnina Alla tfisser ukoll li hu jagħtini l-grazzja sabiex hu stess li jaqlani mid-dnub tiegħi. U dina xi drabi ma nenfasizzawx biżejjed eżistijaj. Alla fil-ħnina tiegħu jader id-dnub tiegħi, fil-ħnina tiegħu jikxef id-dnub tiegħi u fil-ħnina tiegħu jaqlani mid-dnub tiegħi. Jader, jikxef u jaqla eżistijaj. Għaliex Ġesu hu is-Salvatur tagħna. Ġesu huwa is-Salvatur tagħna, allura ejjew ma naqtawx qalbna. Literallu tgħidilna dan il-qassis il-kbir daqshekk ħanin eżistijaj. Araw il-mulej xirrit jagħmel fil-qalb tiegħi u fil-qalb tiegħek, fil-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. U allura minn qalbi nħeġġeġkom, Ġesu ma jurinix il-verità tad-dnub tagħna biex itemonna ma' wiċċna. Le ħbib tiegħi, imma propju biex jurina minn xiex irid jaqlana hu. U ħafna hawnhekk jimmissjaw dan l-istep. U din nixtieq nenfasizza. Anke aħna bħala Knisja eżistijaj. Aħna ma nurux in-nies fejn jista' jkun tajjeb u fejn huwa ħażin, fejn huwa dnub u fejn mhuwiex biex noqogħdu ntemma widnu bit ma' wiċċ in-nies u nħossuhom guilty għad-dnub li qegħdin jagħmlu. Le, rridu ngħinhom jagħmlu l-pass li jmiss, issa l-mulej jrid jagħtik il-grazzja biex hu jaqilek. Int ma tistax issalva lilek innifsek. Ġesu jrid jaqlana. Eżistijaj. Sfortunatament, ngħidha kif inħossha u kif narajjina. Aħna xi drabi fil-Knisja qegħdin nitilfu l-Kristu. Xi drabi fil-Knisja qegħdin nitilfu il-persuna ta' Ġesu. Nippritkaw talim morali imma nitilfu il-persuna ħajja ta' Ġesu. Ħajja ġifieri illum jekk Ġesu qam il-mewt, jiena u int nistgħu niltaqgħu miegħu. Kemm għandna din il-konvinzjoni ħajja? Ibda minna saċerdoti, il-mod kif nipritkawa, il-mod kif inxandruha. Kemm aħna konvinti minn din ir-realtà li l-mulej irrid jiltaqa' mal-bniedem, mhux irid jgħallem lill-bniedem biss u jgħidlu din tajba din ħażina u jgħidlu jiena ngħadrek, jiena nħenna lik, jien naħfirlek, imma jtih il-qawwa. Jtih il-qawwa. Dan li għamlinna speċifikament insara. Tista' ma tkunx nisrani u temmen daw l-affarijiet dwar Alla. In-nisran huwa dak li jiftaħ qalbu għal qawwa ta' Ġesu li huwa l-persuna tal-Ispirtu Santu li jrid jaħdem ġewwa fina bil-mod, bit-tlajja, bl-inżul, bil-waqatu, ma importax, imma jrid jaħdem fina. Din hija l-quċċata tal-ħnina tal-Alla, mhux biss li għadirna u jaħfrinna u jurina d-dnub tagħna, imma li jrid jaqlana hu mill-ħama tagħna. Eżisti fil-Vanġelu il-mulej naraw jibdel u jagħti l-grazzja li jitrasforma il-persuni, persuna wara l-oħra. U allura importanti nifhmu anke ħlena dalla f'dan l-aspett. Ħaġa oħra nixtieq ngħid is-sistej dwar il-ħlena talla. Ħlena talla maħħam mill-ġustizzja tiegħu. Il-ħnina u l-ġustizzja mhumiex kontra xulxin, il-maqlub tal-ħnina hija l-vendetta, mhux il-ġustizzja. Hija l-vendetta meta inti li titpattija il-persuna flok tħenna liha. Il-ġustizzja mhix vendetta. Il-ġustizzja talla hija l-qdussija tiegħu stess. Hija kelma forsi tqila lina, l-kelma ġustizzja fil-Bibja l-iktar fit-Testament il-Ġdid fit-Tir ta' San Pawl ma tfissirx il-ġustizzja ta' mħallef, imma hija kelma teoloġika biex ngħidlek li tfisser il-qdussija talla. Issa Alla xu qaddis, xu kompletament imħabba, ma jitħallax ma' dnub. Alla u dnub huma żejtu l-ilma li ma jitħalltux fl-imkien. U allura l-mulej quddiem id-dnub tagħna li jħenna lina ma jfissirx li jala għajnejh
u ismu qed jiġri xejn, le. Tantu hekk illi Ġesu miet minħabba d-dnub tagħna, allura d-dnub ifisser ħafna, mhux ismu qed jiġri xejn. U ma nistgħux nipritkaw il-ħnina talla mill-fruda mill-fatt li Ġesu bataw il-prezz ta' dnub flok imbatu aħna. U x'kien il-prezz ta' dnub id-batija li bata Ġesu fuq is-salib? Biftit kliem ngħidilkom id-batija tal-infern. Għaliex? Għax x'in il-konsegwenza ta' dnub? Il-konsegwenza ta' dnub hija li aħna ninqataw kompletament minn Alla. U x'inhu l-infern? Propju li jint tinqata' minn Alla. L-ikbar dbatija tal-bniedem hija dbatija tal-infern. Aħna ma nikkontemplawiex biżżejjed di. Id-batija li tkun maqtuħ minn Alla, għax m'hemmx is-sens spiritwali vera ħafna drabi. Din hija l-ikbar sofferenza. U din hija l-ikbar dbatija li Ġesu għadda fuq is-salib meta talab Alla tiegħi li xtaqtni. Ġesu bata dik id-batija għax ħafu u dnub tiegħi u tiegħek pattaw għalih. Biex jiena u int ma nintilfux għal dejjem. Mela ħnina talla hemm prezz, imma l-prezz li ħalsu Ġesu flok inħallsu jien. U din hija kbira eżistijaj. Hija kbira meta aħna nifhmuha. Mhijiex a cheap mercy. Ħnina cheap li nalqu għajnejna ismu qed jiġri xejn. Le. Alla d-dilja ma' dnub tal-bniedem bis-serjetà li turina il-gravità ta' dnub l-umanità kif tbedet. Imma Ġesu li jġibha lura billi hu stess ibati fih innifsu il-konsegwenzi ta' dnub tal-bniedem. Dan hu dak li jgħidilna San Pawl it-tieni tra Korintin kapitlu 5 vers 21 li Alla sar dnub, Ġesu sar dnub għalina. Allura nifmu jesisti anka għaliex il-kurnella mbagħad tal-ħnina divina. Meta nitolbu fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina għad-dinja kollha. Mhux ħenna lina fl-ajru ma fġieħ il-passjoni għax minn hemm nistgħu nifhmu kemm kbira ħnina talla lina meta l-konsegwenza ta' dnuba ta' Ġesu fil-passjoni u fġieħ il-passjoni ħarxa tiegħu. Ħenna lina għad-dinja kollha. U l-aħħar ħaġa xtieqna naqbi eżistijaj. Ekk aħna għandna grazzja kbira nsara Kattoliċi li din il-ħnina nesperjenzawa u nġarbuha fis-sagrament tal-qrara. Inħeġġiġkom il-qalbi sabiex nagħmlu użu minn dan is-sagrament. Ġesur Santa Faustina għalila s-saċerdot isu l-iskrin tiegħi illi jaħbini, imma huwa Ġesu li aħna nintaqgħu f'ismu. Huwa Ġesu li jaħfrinna permezz tas-saċerdot. U l-qrar eżistijaj l-iktar ħaġa importanti għallaqa ma' Ġesu. Mhux id-dnub tiegħi u d-dnub tiegħek imma l-fatt li l-mulej jiġi ltaqa' miegħi permezz tas-saċerdot fid-dnub tiegħi biex jaħfir li dnubieti. Nistqarru dnubit tagħna biex nifhmu fiex Alla jrid jaħfrinna, mhux biex noqogħdu nidħlu fid-dettalji u niskurplaw fil-lista ta' dnubit tagħna. Hija kwistjoni ta' qalb Alla tiltaqa' ma' qalbi. Maħbubin tiegħi. Hija kwistjoni ta' laqa intima tagħna mal-mulej li fija jrid ifejjaqna, li fija jrid jaħfrinna, fija jrid jurina ħnina. Inħeġġiġkom il-qalb ma niddejqux nersqu ta' spiss lejn is-sagrament tal-qrar. Tant qaddisin maħbubin tiegħi kienu jersqu ta' spiss lejn is-sagrament tal-qrar. Għaliex mhux biss hemm il-maħfra ta' dnubiet, hemm il-grazzja biex aħna nelbu t-tendenza lejn id-dnub dik ngħidu l-konkupiscenza fil-ħajja tagħna. Jalla neżistij li ħan niċċelebraw il-festa tal-ħnina divina, verament nifmu fil-profond xiġifieri ħnina talla, niċċelebrawha, ngħixuha u nagħtuha lil xulxin. Kif il-mulej juri ħnina magħna, ejjew anke aħna nuru ħnina mal-oħrajn. U verament ikun jgħod talina l-kliem Ġesu ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħnina.